Giovanni, kif inti għajt? Tajba, grazie. Jina smajt li ftit ma tiflaħx illum. Jindaq xejn, Iva. Imar nesċi l-ek tina għatma għatma. Iva. Tajib. Għamiex l-effert. Ċħħġa sabiħa naħseb. Naprezzaw il-doppju. Meta xaħat tikun ftit ma jiflaħx. Naħseku. Tajib, ullum fil-fat, suġġett interessanti ħafna li xilġima l-ohra ċelebrajna il-jum din jiddedikat lill-arfin dwar l-autizmu. Ullum propju dwar ek se nitkellmu, dwar dak il-moment meta ġenitur jibda jikollu suspett żgħir li t-tifel jew it-tifla tiegħu għandha l-awtiżmu. U jibda jipprova jfittex is-sinjali. Ullum se nagħtukom il-pariri u se ngħidulkom minn fejn se tindunaw jekk it-tfal tagħkom għandhomx l-awtiżmu jew le. L-iktar affarijiet ovvji x'inhu huma? Mela, l-iktar affarijiet ovvji ħajħorġu meta l-itfal ishom jibdew joqorbu lejn is-sena. Però ovvjament hemm sinjali oħra li jistgħu jiruk li hemm is-sintomi tal-awtiżmu jistgħu jidruq minn qabel. Pereżempju tfal ta' 6 xhur li għandhom diffikultà pereżempju ma jitkux ta' tfal oħra, ma jkunx hemm ċertu dak iċ-chuckling daħk speċi ta' tal-babies, ma jkunx hemm dik l-interazzjoni mal-ġenituri jew man-nies ta' madwaru u t-tarbija. Interazzjoni qed ngħidu forsi mhux qed jitkellmu bħalissa. Le, ovvjament blajnejn hemm dik insejħulha l-eye contact, ovvjament ikun hemm ħinijiet fejn pereżempju nafa qed tibbawnzja t-tarbija fuqek u qed titħak u mbagħad it-tarbija tkun trid aktar. Tfal jkunu passivi u ma jkunux qed ifittxu din l-interazzjoni mal-ġenituri tagħhom jew man-nies ta' madwarhom ovvjament huwa l-ewwel sinjal. Jiġri jien qed nilab magħhom miegħu magħha. U jisni ma t-namel xej. Eżatti. Per eżempju, għet interess. Eżatti, peekaboo games, il-noli biex niftam uħna nattu uċna, junkella nitfaw bieċa fuq uċna, u jisum ma jibdawx jisum jatu kas lej din dawn it-tip tal-qob. Umbat, ovvjament, ma ta' nibdaw noqorbu d-disa xur, nibdaw nistennew dak li nsejħulu babbling. Fejn it-tfal jibdaw jamlu ċertu xsejjes bi-preparament biex tibda t-izviluppa l-lingwa. Issa t-tfal jkunu silenzjużi ħafna ta' 9 xhur, hija dik ovvjament hija red flag, aħna nsejħula bħala red flag li jista' ovvjament ikun hemm il-kundizzjoni tal-awtiżmu. Jiġifieri li jdumu ma jitkellmu. Ovvjament. Jew ma jitkellmu xejn. Jew ma jitkellmu xejn. Jew inkella qajmin ta' 9 xhur ġeneralment nibdew nistennew dawk il-ħsejjes bħal babba da. Ma jkunux qegħdin hemmhekk preżenti, jkun hemm silenzju prattikament ħafna mid-drabi. Ta' sena mbagħad ovvjament nibdew naraw aktar sintomi bħal pereżempju ma jibdewx jirrispondu għal isimhom, tibda tgħajjad l-isem tat-toddler u t-toddler isek ma jatlux. Allura ma jibdewx jagħtu każ. U xi kultant nistgħu nkan fixluhom ma' affarijiet oħra, pereżempju nistgħu nimmaġinaw li t-tarbija niqsam bis-smieħ. Ukoll, ukoll. Kif ngħid li mhux qed iwieġibni. Jiġifieri dik eżatt, aħna ġeneralment meta jiġu tfal għandna l-ewwel ħaġa li nagħmlu hu li nibatuhom għat-test ta' smieħ. Jekk it-test ta' smieħ joħroġ normali, imbagħad ovvjament naraw nibdew nindagaw aktar biex naraw wiex is-sintomi li jkunu qed juru jkunux tal-awtiżmu. Il-pointing hija xi ħaġa importanti wkoll, tfal ta' sena suppost jippointjaw. Pointing biex juruk u jkulli juruk li ma interessati xixtiqu u ovvjament jibdew juru dak l-interess fl-environment tagħhom. Jiġifieri jekk raw siġra jippointjaw biex il-ġenitur tgħidlu x'inhi. Tfal li ovvjament tkun qed tiżviluppa l-kundizzjoni tal-awtiżmu ma jkunx hemm dal-interess fil-madwar tagħhom. Ma jkunx hemm interess biex huma jikkomunikaw ma' adult biex jieħdu dak li jridu. Pereżempju jekk irid jixrob wara l-bottil jekk mhux qed jippointja lejn il-bottil, ovvjament mhux ħajkun kapaċi jgħidlek bottil, imma jippointja suppost ikun kapaċi ta' dik l-età. U tirrealizza li dawn is-sinjali mhux qed jaslu f'imgħod. Daqsekku pereżempju anke li xejru li persuna ħadd itlaq barra mid-dar u inti qed tgħid lit-tarbija li t-todler biex tgħid baj pereżempju l-missiera u t-tarbija jisumu ħireġ ħadd mid-dar u mhix interessata li tgħid baj lanqas. Kważi kważi jisom magħluqin f'din id-dinja għalihom. Illi l-interazzjoni ma' d-dinja ta' barra fil-livelli differenti, għax ovvjament ta' 6 xhur qed nistennew livell ta' interazzjoni, ta' sena qed nistennew livell ieħor. Mbagħad ovvjament għandek dik li hemm point ieħor li ta' 16-il xahar pereżempju nibdew nistennew l-ewwel kliem. Mamma, papà jew daddy, ħafna tfal li kollhom il-kundizzjoni tal-awtiżmu ma jkunux qegħdin jgħidu jgħidu lill-ġenituri tagħhom. Nibda ninkwit aktar, meta inti għandek toddler ta' sentejn u mbagħad 24 xahar fejn ovvjament ma jkun hemm l-ebda kelma
li ovvjament again is-silenzju hija hemmhekk u ma jkunx hemm tertu pereżempju lob, ma jkunux kapaċi jilagħbu bil-karozza pereżempju jilagħbu biha mal-art u jagħmlu l-ħosta karozza, jkunu iktar interessati pereżempju li jistgħu jeqilbuha u jgħodu jdawru r-roti jew inkella jinżlu għal-livell tagħha mal-art joqogħdu jisuqha ma jkunu iktar interessati fir-roti jduru iktar milli jiena qed nilgħab u ħanipparkjaw għax il-funzjoni tal-karozza. Jrid nifokajsu fuq parti waħda tal-karozza. Ir-repetizzjoni kważi kważi tar-rota li tad-dur. U kważi kważi nilgħab billi nosserva dik ir-repetizzjoni. U tista' tiġi repututa f'flok ieħor. Eżatt. Jiġifieri jiena jista' jkun il-bloks u flok ma nieħu pjaċir nibnihom, noqgħod indawwarhom u nieħu pjaċir nagħhom qed iduru dan. Jew inkella pereżempju ħafna midrabi jibdew jillajnjawhom ċertu affarijiet, jiġifieri l-bloks flok nibnuhom u nippruvaw nikkrejaw xi ħaġa bihom, nibdew inpoġġuhom f'ċertu preċiżjoni ħdejn xulxin. Dik hija ovvjament sintomu ta' nuqqas ta' immaġinazzjoni. Allura ovvjament huwa sintomu ċar li jista' jkun hemm autizmu. Autizmu. Il-linji ta' telefon stana miftuħin, jiġifieri jekk għandkom xi mistoqsijiet f'dan il-punt. Merħba bikom tistgħu ċemplulna ta' fuq dejjem nieħdu pjaċir bit-telefonati tagħkom 2-2-9-3-3 jew inkella 4. Qed nitkellmu dwar l-iżvilupp tal-komunikazzjoni. L-awtiżmu jaffettwa kif jiżviluppa pereżempju il-mixi jew meta jibda jikrolja. Jista' jkun hemm tista' tkun parti minna, però ħafna midrabi ma tkunx il-każ. Ġifieri inti tarbija bl-awtiżmu la għandha sintomi li ħad turik xi ħaġa anke fil-wiċċ, pereżempju mhux bħal Down syndrome, meta twieldet tarbija bid-Down syndrome għandek ovvjament ċertu differenzja fattizzi fil-wiċċ li qed jindikaw li hemm Down syndrome. Fl-awtiżmu ma jkunx hemm dawn l-affarijiet u ħafna midrabi wkoll bħala motor skills affarijiet fiżiċi bħal pereżempju il-crawling, il-mixwa jsiru fi żmien li għandhom isiru. Anke l-ikel probably. L-ikel ovvjament l-ikel iwa, però jista' jkun hemm tfal jkunu jażlu jiklu ċertu tip ta' ikel minħabba li jkunu jħobbu ċertu repetizzjoni. Ċertu kuluri jażlu li jikluhom fil-platt u ċertu kuluri jażlu li ma jridhomx fil-platt. Ġifieri ġeneralment jażlu li jiklu dejjem l-istess tip ta' ikel.